Inselmilkom. Illum l-erba, l-ewwel ta' Settembru, l-ewwel jum tax-xahar u jum mit-talb għall-kura tal-ħolqien. Nilqakom għall-Qudies Rożarju mmexxija minn Dun Daniel Cardona li ġie ordnat saċerdot 22 sena ilu. Illum fil-bidu tax-xahar tal-ħolqien ninaqdu fit-talb mal-Papa Franġisku li qed isejħilna nieħdu ħsieb il-ħolqien u nħarsu id-dar komuni tagħna li hija d-dinja. Mulej, ejna nkunu dejjem mas-siesa tajba tal-ħolqien u hekk narfu wkoll nirrispettaw il-ħtiġijiet ta' xulxin u ta' kull ma jsawwar l-ambjent ta' madwarna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missieru l-Aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Sidnikom tinaqdu miegħi għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika minn djarkom filwaqt li nresqu l-intenzjonijiet u x-xewqat tagħna fuq l-artar tal-mulej u nibdew ukoll iċ-ċelebrazzjoni billi nidħlu fil-preżenza ta' Alla u b'sinċerità narfu li aħna bnedmin dgħajfa u neħtieġu il-ħniena u l-maħfra ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox il-komħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Mqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġu l-Qaddisin kollha u l-komħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Biħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull ma u l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarrisulna bit-tħabbrik tagħna bla qiegħda. U dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu bir-rieda ta' Alla u Timotju ħuna lil qaddisin u ħutna ta' Kolossi li jemmnu fi Kristu. Il-grazzja lilkom u slim minant Alla il-Missierna. Niżuħħar dejjem lil Alla il-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu u nitolbu għalikom għax aħna smajna bil-fidi li għandkom fi Kristu Ġesu u l-blimħabba tagħkom għal qaddisin kollha. Minħabba fit-tama li hemm tistennikom fi smewiet li intom smajtu biha meta tħabbritilkom l-ewwel darba il-kelma tas-sewwa tal-Evanġelju. Dan wasal għandkom bħalma qiegħed jagħti il-frott u jikber fid-dinja kollha, bħalma għamel sissa fostkom sa minn meta smajtu bil-grazzja ta' Alla u għaraftuha fis-sewwa. Dan tallimtuh minant il-maħbub Epafra, seħibna fix-xogħol tagħna u Ministru fidil ta' Kristu għalikom, li jarraf lilna wkoll bl-imħabba li għandkom fl-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lil Alla. Nittama fit-tieba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Nittama fit-tieba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Jien bħal siġra ta' żebbuġ li tħaddar fid-dar ta' Alla, nittama fit-tieba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, nittama fit-tieba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Infaħrek għal dejjem għax dan intamiltu. Inxandar ismek quddiem ħbiebek għax hu tajjeb. Flimkien, nittama fit-tieba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem.
Il-mulej batni nwassal il-bxara it-tajbin lil-fqajrin u r-rott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Roddu ħaj lill-Alla. F'dak iż-żmien Ġesu qam u telaq mis-sinagoga u daħal għand Xmun. Issa il-mara ta' Xmun kellha fuqha deni qawwi u talbuh jgħinha. Resaq fuqha ordna lid-deni u d-deni ħalliha. U minnu fih qamet u bdiet isservihom. Jew niżla x-xemx dawk kollha li kellhom il-morda kien xkien il-mart tagħhom ħadwhom lu qudiemu. U qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll ix-xjaten jgħidu jgħidu inti bin Alla. Iżdu kien jeddidhom u ma jħallihomx jitkellmu għax huma kienu jafu li hu l-Messija. Meta sebaħ ħareġ u mar f'post imwarrab. In-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u rridu jżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżdu qalilhom jeħtieġ li nxandar l-Evanġelju tas-Salt Natalla lill-bliet l-oħra wkoll għax għalhekk kont mibgħut. U kien jipritka fis-sinagogi tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Miegħek ukoll. Ftit riflessjonijiet qosra meħuda minn dal-Vanġelu li għadna kif rajna. Kienet mentalità Ludija li il-mart huwa konsekwenza wkoll anke ta' dnub li jisu bħala kastik min-naħa ta' Alla. U Ġesu jixtieq wassal messaġġ li Alla iħobb il-kulħadd u rrid ikun anke viċin għal dak li huma batuti u għal dak li huma morda u jeħtieġu l-fejqan. U Ġesu bl-azzjonijiet tiegħu hekk narawh li ifejjaq bosta ta' nies kull min ikollu kuntatt ma' Ġesu. Ġesu kien jagħmel ħiltu kollha biex jagħtihom il-fejqan. Interessanti wkoll li llum jidħol Kafarnom, Ġesu jidħol wara li mar fis-sinagoga, imur fid-dar ta' Xmun, u hemmhekk jgħidulu l-mara ta' Xmun kellha fuqha deni qawwi u talbuh jgħinuha. Talbuh jgħinuha. Hawnhekk naraw l-importanza tat-talb tal-interċessjoni li aħna wkoll nitolbu għal xulxin. Ma nix qatt fejn noqogħdu lura milli aħna wkoll jekk naraw xi ħadd għandu bżonn it-talb u l-għajnuna tagħna nirreferuh għall-mulej Ġesu. Konvit il-mulej Ġesu jisma' it-talbiet tagħna bil-mod tiegħu mhux dejjem aħna nifhmu meta jsir fejqan jew għal xi jsir fejqan u lil min isir fejqan, però aħna nemmnu b'din il-possibilità importanti fil-mixja wkoll anke tal-bniedem li Alla jipprova jgħin il kulħadd u jagħmel ħiltu kollha biex kulħadd iħoss l-imħabba ta' Alla fil-mixja tal-ħajja tiegħu. Riflessjoni oħra xaqna samawkom hija proprju meta sebaħ ħareġ u mar f'post imwarrab. Naraw li Ġesu kien ħoss il-ħtieġa li wara ħidma li kien jagħmel jew qabel ma jibda l-ħidma kien jitlob. Insaqs li nnifsi jekk li bent Alla kien ħoss il-ħtieġa li jitlob kemm aktar jien għandi nħoss il-ħtieġa li nsib ħin għat-talb. U tep li aħna wkoll jekk nagħtu importanza aktar it-talb fil-ħajja tagħna, jekk Mader Teresa meta kien jiżidulhom ħafna xogħol is-sorjiet, kien jiżidulhom ukoll anke l-ammont ta' ħin li għandhom iqattaw quddiem Ġesu sakramentat fit-talb. U kien tkun l-attitudni tagħna wkoll li aħna wkoll insibu ħin biex aħna wkoll inqattaw mal-mulej. Ma ninsaw qatt li la darba li bent Alla ħass il-ħtieġa li jitlob kemm aktar jiena nħoss il-ħtieġa li jitlob. L-aħħar riflessjoni hekk naraw li din il-komunità f'Kafarnawm bdiet tfittex il-Ġesu mar ħdejh u xtaqt iżommhom milli jitlaq minn ħdejhom. Kontrast ukoll mal ismajna nhar it-tnejn meta n-nies niesu f'Nażaret ma laqgħux. Kontrast li daw xtaqgħu jżommuh miegħu. Ma Ġesu wkoll jgħidulhom ma jeħtieġ li hu wkoll imur ixanda l-Evanġelju tas-Salt Natalla li bliet l-oħra kollha. U hekk naraw kif Ġesu wkoll fil-waqt li japprezza il-laqgħa li jagħmlulu f'Kafarnawm iħossi l-ħtieġa wkompli jwassal l-imħabba u l-bxara tajba lill-popli kollha kull fejn seta'. Hekk naraw ukoll hekk Ġesu jwassal messaġġu miftuħ għal kulħadd. L-imħabba ta' Alla hija għal kulħadd. Ejja napprezzaw di aħna wkoll il-mulej jixtieq jiltaqa' magħna darba qardis darba qal
nibża li għaddi l-mulej u ma nindunax bih. Jalla l-mulej meta jgħaddim il-qrib il-ħajja tagħna aħna l-koll nindunaw bih biex inħossu l-imħabba ta' Alla fil-mixja tal-ħajja tagħna. Ħut eżis, aħna l-koll msejħa biex inwarbu kull ma jista' jfixkilna u hekk nidħlu fis-saltna ta' Alla, nitolbu ngħidu ejna mulejja. U Alla inti trid li l-bniedem isalva u jasal l-għarfien sħiħ tal-verità. Ejn il-Knisja turi dejjem is-sewwa bl-imħabba, nitolbu. Ejna mulej. Mulej inti trid tagħmel mill-umanità familja waħda kbira. Għamel li l-popli jissuperaw kull rivalità ideoloġika, politika u reliġjuża. Nitolbu. Ejna mulej. Ola inti ġejt fid-dinja u nisek ma laqawkx. Kun qrib daw kollha li huma vittmi tal-vjolenza u l-mibeda. Nitolbu. Ejna mulej. Mulej inti Alla li ma teskludi lil ħadd mill-imħabba tiegħek. Għati lilna li bil-qawwa ta' din l-Ewkaristija inħobbu lil ħutna il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ejna mulej. Tolbuk mulej ukoll mod speċjali għal poplu tal-Afganistan li għaddej minn żmien diffiċli biex inti wkoll twasslilhom l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ejna mulej. Fiskit ukoll inresqu talbiet u xewqat tagħna. U Alla, fil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni inti tilqa' l-bnedmin kollha. Għati lilna li bil-grazzja tiegħek inħabirku għal-miġja tas-saltna tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bil-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka tas-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sew xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu f'idi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu b'tama sieħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin kollha nfaħruk u ntennulek bl-għeda qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr birek qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-ikla bħal-kalċi li ġerat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferr il-qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U lekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nirringrazzjaw għax għoġbok tlaqqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Iftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, saħħaħa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe, mal-Isqof Anton, mal-Isfijiet kollha l-Ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien Omna Marija, u raġel tagħha San Ġusepp mal-Apostri u l-Martri, u l-qaddisin kollha, għamel li magħhom, infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. So fl-imkien intennu it-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la tħallinix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jent trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Jew bil-qalb nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, binala l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, titajt il-ħajja lid-dinja u l-ġisem u d-dem qaddis tiegħek ħlisti minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Ġesu, dan huwa il-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jaħfer id-dnub ta' kull wieħed u waħda minna. Jindaw kollha mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħ tiegħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ta' dejjem amen. Mulej kemm jiena obbligat lejk, grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li tqawejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex din l-ikla ta' mħabba twetta l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek futna. Bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom U miegħek ukoll. u jbarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku l-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, eħlisejn u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif bidu issaw dejjem għal dejjem sa dejjem. Marija Santissima, urina l-intjomna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina, rid ikun bidem bħalna. Ġesu tiegħi jaħfirna dubitna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikul tritint kif is-sema igda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna n-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlab għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlab għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlab għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlab għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlab għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil
bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twetalina rid tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfir li naħtiq nubitna, ħlista minn nar tal-infern, hu l-ġenera kollha, speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, ta' Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna n-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twetalina rid tkun bniedem bħalna. Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenera ruħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-dumietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu twiet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġina l-ruħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-Glorja meta Sidna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikul tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu twiet għalina li tkun bniedem bħalna. Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenera kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tal-Glorja meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa.
missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikul tritint kif is-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum. Għafrinna numietna palma naħfru minnu ħati għalina li ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma talbtana Ġesu li twetalina u li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna. Eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenera riħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik, Sultana Om tal-ħnina, ħajjeħlewa ta' matana. Slim għalik li l-ek inejtu għalli xaħna t-turufnati u li tefa. Li l-ek itnidu aħna nibku nonfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardat turufnament l-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Buskont l-intenzjoni tal-Papa l-bżonizziju tal-Knisja, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikul tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Turbu l-erbieħ tal-Purgatorju, għatjom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fis-slim. Amen. Għatjom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fis-slim. Amen. Għatjom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistriħu jiddililhom. fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddisa Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlopa lina, imqazza Om Alla, itlopa lina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlopa lina, Om ta' Kristu, itlopa lina, Om il-Knisja, itlopa lina, Om tal-ħnina, itlopa lina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlopa lina, Om muxebba, itlopa lina, Om it-tama, itlopa lina, Om li żjed safja, itlopa lina, Om li żjed nadifa, itlopa lina, Om bla teba, itlopa lina, Om li tistħoq l-imħabba, itlopa lina, Om tal-aġeb, itlopa lina, Om tal-parir it-tajjeb, itlopa lina, Om ta' min ħalaqna, itlopa lina, Om ta' min salvana,
Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdussija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. tori ta' David, Itlob għalina. tori ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob arka għalina. tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kent tal-mitinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-immigranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultan tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qadisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Ħenna lina Tlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-qawwa fost il-qatajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek l-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ gloris tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arust Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija minn Dun Daniel Cardona. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Grazzi u nsellmilkom.